Mama, thank you for who I am. Thank you for all the things I'm not. Jum l-Omm, jum li fih niċċelebraw dik il-persuna li welditna u rabbitna bozza u mħabba. F'dan il-jum mhux biss niċċelebraw ir-rwol maternali tal-omm fil-familja, iżda wkoll il-kontribut kbir li l-ommijiet jagħtu bis-sem tagħhom fis-soċjetà. L-ewwel darba li jum l-Omm kien iċċelebrat f'pajjiżna kien fis-sena 1961 propju waqt programm ta' tfal fuq ir-radju immexxi minn Franz Said li mbagħad wassal biex sena wara sena din it-tradizzjoni bdiet titfakkar kull sena f'Malta wkoll. Ma jonqos li jum l-Omm ikun ġurnata speċjali aktar għal dawk il-ġenituri li jweldu lil uliedhom bħallhom. Fl-isptar Mater Dei, Charlene u Ruben kellhom ix-xorti li jaraw li l-binhom jitwieled propju fl-jum l-Omm. L-ewwel tarbija li twildet il-ħadd fis-sija ta' filgħodu. Il-familja Vella għażlet l-isem ta' Timothy għal binhom it-tieni wild tagħhom wara li sena u 5 xhur ilu twieled Jack. Tisser ħafna. Kellna l-baby boy Timothy u rigal inħoss li Alla tani rigal li nkun omm għal persuna li tiddependi kollox minni ma naf li ħajjejni u rigalu għalija li jien omm. Għalina ifisser ħafna u miraklu wara d-żarur stennija u rigal minn Alla parti minna it-tnejn. Imma f'din il-ġurnata ma stajniex ninsew lil persuni li qattaw din il-ġurnata fl-isptar Mater Dei jassistu lin nisa jweldu. Sharon Mifsud tispjegana xi tfisser għalija din il-ġurnata fuq il-post ta' xogħol kemm bħala omm imma wkoll bħala qabla. Hija esperjenza sabiħa bħala omm naf xejn iħossu. Ifhem, dejjem nixtieq inkun qiegħda mat-tfal tiegħi. Sadattant il-festa ta' jum l-Omm ġiet iċċelebrata wkoll b'qudiesa li saret il-ħadd filgħodu stess fil-Palazz tal-President f'San Antone. Għadin il-qudiesa attendew il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka u r-raġel tagħha Edgar. Preżenti kien hemm ukoll numru ta' persuni fosthom diversi ommijiet f'din il-ġurnata tant speċjali għall-ommijiet. Jalla li l-Omm napprezzawha mhux biss illum imma matul is-sena kollha.